L-4 wara nofsinhar 5 immigranti nisa ġew evakwati minn fuq dingi illi kien jinsab madwar 40 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta. Dawn l-immigranti ddaħlu f'pajjiżna l-assistenza medika hekk kif waħda minnhom kienet qed issofri minn ksur f'saqajha filwaqt l-oħrajn kienu qed ibatu minn nixfa kbira. Id-dingi b'80 immigrant ieħor abbord mistenni jiddaħħal f'pajjiżna fil-ħin illi ġej. Din l-aħħar waslet immigranti irregolari f'pajjiżna tfisser li f'temp ta' ftit jiem iddaħlu f'Malta aktar minn 460 immigrant. Tfisser ukoll li mill-bidu tas-sena sal-lum iddaħlu f'pajjiżna kważi 800 immigrant irregolari. Intant grupp ta' 68 immigrant irregolari ieħor iddaħlu f'Xatt it-Tiben l-4 għal ħabta tal-5 ta' filgħodu. Il-grupp kien interċettat fuq dingi madwar 70 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta it-3 filgħaxija u qabel iddaħħal f'pajjiżna ġew salvati xi nisa illi kellhom bżonn ta' għajnuna immedjata. Fil-fatt waħda minnhom kienet waslet fl-aħħar mumenti ta' tqala tagħha. Fost l-immigranti li ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta, 26 huma minorenni. Bħalissa fuq il-baħar hemm madwar 6 dgħajjes oħra bl-immigranti fuqhom. Jidher li 3 minnhom jinsabu aktar viċin Lampedusa, filwaqt li 3 l-oħra jinsabu aktar viċin pajjiżna u mhux esklus li aktar immigranti irregolari ikunu salvati mill-awtoritajiet Maltin fis-sigħat li ġejjin.